L-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' żmien Gonzi PN Paolo Borċ Olivier għal Roberta Mezzola missam arġit kap nazzjonalista part-time. F'kitba fuq Times Borċ Olivier għal dan ġimgħa wara li Mezzola ħabbret li għażlet biex tibqa' Brussell u ma tikkontestax għal kap nazzjonalista. F'din il-kitba l-eks segretarju ġenerali nazzjonalista tenna li Mezzola tazz ta' ma' falsa għal dawn l-aħħar sentej għal li f'dan il-perjodu Mezzola bniet narrattiva ta' tama għal Partit Nazzjonalista. Dan l-istess kliem li qal Rej Bezzina lit il-lemenija ta' Bernard Grek f'kitba li għamel nhar il-ħadd li għadda full Malta Today. Paolo Borċ Olivier sostna li Roberta Mezzola setet aċċettat li tieħu f'idejha it-tmexxija tal-partit waqt li żżomm posta fi Brussell għalli dan ix-xenarju seta' jsir hekk kif il-President bil-Kostituzzjoni tista' taħtar kap tal-Oppożizzjoni minn deputat fil-Parlament Malti waqt li Mezzola tkun kap tal-Partit Nazzjonalista u żżomm is-siġġu tagħha fi Brussell. Dan l-artiklu tal-eks segretarju ġenerali Nazzjonalista ikompli jikkonferma l-ġlied u l-kaos li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Dan anke kif wara 11-il jum mir-reżenja ta' Bernard Grek ħadd għadu ma wera interess li jsir kap nazzjonalista.